Il-Linja Nazzjonali tal-Ajru l-Air Malta ħabbret li matul ix-xahar li għadda ġarret rekord ta' passiġġieri, jiġifieri 148,500 passiġġier. Dan ifisser 5% aktar meta mqabbel mal-istess xahar is-sena illi għaddiet. Fi stqarrija l-Air Malta qalet li fl-istess xahar it-tħul tagħha żdied b'9% minħabba l-fatt li l-klijenti xtraw aktar prodotti disponibbli minn fuq it-titjira stess. F'Novembru li għadda is-swieq bl-aħjar prestazzjoni jinkludu Franza, il-Belġju, l-Iżvizzera, l-Iżrael, Praga, il-Portugal u t-Tunezija. Iċ-Chairman tal-Air Malta, Charles Van John, qal illi din it-trasformazzjoni tal-linja tal-ajru se tkompli tintroduċi żviluppi ġodda diġitali, kif ukoll sħubija ma' ditti Paxport u Travel Fusion li qed jagħmlu l-prodotti tal-Air Malta disponibbli għall-aġenziji tal-ivvjaġġar. Intant, fi stqarrija separata, il-kumpanija li tmexxi l-ajruport qalet li fl-aħħar ġimgħa tas-sena se tilqa' aktar minn 106,000 passiġġier, jiġifieri rekord ta' passiġġieri illi se jivvjaġġaw fil-btajjel tal-miliet. Bl-aktar jum impenjattiv tal-istaġun mistenni jkun it-28 ta' Diċembru. L-ajruport żied jgħid li l-prijorità matul dawn iż-żminijiet tibqa' li l-vjaġġ ta' kull passiġġier ikun sikur, faċli u pjaċevoli. Ħeġġeġ lill passiġġieri biex jagħmlu check-in għat-titjira mid-dar u jaslu għall-ajruport satejn qabel il-ħin ta' tluq. Appellat ukoll lill passiġġieri biex ma jgeżbrux ir-regali li se jżommu fil-bagalji tal-idejn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.